Illum Għawdex sellem għall-aħħar darba lil Mario Gauci magħruf bħala iċċaqnu mill-munxar ta' 56 sena, wieħed mill-4 vittmi li tilfu ħajjithom kawża ta' splużjoni fil-kamra tan-nar Qalb ta' Ġesu Fontana Brothers fl-Arp Għawdex nhar l-4 ta' Novembru illi għadda. Kif wasalna hawnhekk fil-munxar seta' tinħass ovvjament id-dieqa u anke id-dispjaċir għal din it-telfa. Il-bandiera taċ-ċentru parrokjali, il-post li fih kien qatta ħafna ħin Mario Gauci bil-bandiera mezzasta l-istess bħal-bqija tal-bnadar l-oħra f'din il-lokalità. Il-kortejo funebri imexxi minn Dunkarm Kurmi beda mit-tarf tar-raħal u baqa' nieżel lejn il-pjazza biex imbagħad ingħatat bidu għall-quddiesa Preżente Kataver. Ovvjament ħafna kienu dawk illi marru biex isellmu lil Mario għall-aħħar darba fosthom il-familja tiegħu u n-nepputijiet tiegħu u anke sħabu dilettanti tan-nar. Kif it-tebut bil-katavru ta' Mario Gauci daħal fil-Knisja Parrokjali tal-Munxar kien milquh minn ċabċipa kbira. Il-quddiesa kienet ikkonċelebrata mill-kappillan tal-parroċċa Dun Mikiel Sajt flimkien ma' numru ta' saċerdoti oħra mill-parroċċa dedikata lil San Pawl Nawfragu, il-patruni li tant kien iħobb Mario Gauci. Waqt l-omelija Dun Mario Borġ xebbaħ il-mewt ta' Mario Gauci mal-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu fis-sira bħala it-traċedja tal-Kalvarju. Qal li Mario Gauci miet fl-istess ħin tal-ħliena divina, ġifieri fit-tlieta ta' wara nofsinhar bil-komunità munxarija dejja mill-istess batija li għaddit minna Sitna Marija. Nisimgħu silta mill-omelija ta' Dun Mario Borġ. Iġbarna hawnhekk illejla biex nuru r-rispett tagħna lil ħudna kif qedtilkom benefattur kbir tal-parroċċa tagħna. M'iniex se nagħmel eloġi dan l-affarijiet Mario qatt kien iħobbhom. Ma kienx kien ħafna ħin imma jeħtieġ li ngħidu xi ħaġa. Għandna qudiemna lil Mario, membru ta' din il-komunità parrokjali tal-Munxar għal 56 sena sħaħ. Mario bniedem ta' ftit kliem imma ta' qalb kbira. Għada se tingħata l-aħħar tislima lil Brian Portelli li żar vittma f'din it-traċedja. Melissa Vella għal One News mill-Munxar Għawdex.